Issieħeb fil-Partit Laburista għaliex emment li dan il-pajjiż kellu bżonn bidla. Sar dan Cyrus Engerer f'attività politika fir-raħal tal-imqabba. Dejjem emment illi int trid tkun parti mill-bidla li trid tara fil-pajjiż. Dejjem emment illi fil-ħajja m'għandek qatt tieqaf taħdem għal dak illi temmen fih. Engerer qal li minkejja li saritlu ħsara kbira meta ssieħeb mal-Partit Laburista, xorta offra tama u kuraġġ lil kull persuna li bħalu kien jemmen li pajjiżna għandu bżonn bidla. Fil-bidu ta' sħubija tiegħu mal-partit Engerer esperjenza li bsaten fir-roti, iżda u ringrazzjom. Irringrazzjom għaliex permezz ta' dan kollu huwa resa eqreb tal-Prim Ministru Joseph Muscat, iżda mhux biss. U grazzi għaliex dan kollu ressaqtuni iktar viċin is-soldati tal-azzar illi ma jaqtaw qalbhom minn xejn. Is-soldati tal-azzar li ma jaqtaw qalbhom minn xejn. Engerer sqar li l-Partit Nazzjonalista kien għamel sentejn igranfat ma' siġġu tal-poter fil-waqt li hu f'ġurnata waħda għamel id-deċiżjoni tiegħu biex ma jikkontestax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. U għazit jgħid li l-politika mhijiex kwistjoni ta' elezzjonijiet, iżda qiegħda hemm biex tbiddel għall-aħjar il-ħajja tan-nies u b'konvinzjoni fuqu qal li bid-deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern il-ħajja tan-nies qed titjib. Kienu bosta wedit ta' Gvern Laburista li jagħmlu lil Engerer gburi li jagħmel parti ma' dan il-moviment, fosthom li jingħata dritt tal-Unjoni Ċivili lil koppji gays kif ukoll il-ħidma fuq il-liġi tal-identità tal-ġeneru. Intant, Engerer ħeġġeġ lill-poplu Malti Wawċi biex nhar l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew joħroġ jivvota u terġa' tinkiseb l-istorja mill-ġdid. Għaliex nemmen f'Joseph Muscat, nemmen fil-Partit Laburista u nemmen illi fi żmien li ġej nistgħu niksbu l-aqwa għal pajjiżna. Ejja niksbuh flimkien